5 akademiċi li kienu impjegati tal-American University of Malta fetħu proċeduri fil-qorti jargumentaw li tkeċċew mill-impjieg tagħhom b'mod inġust u qalu li kienu impjegati biss mill-kumpanija bl-iskop li tikseb akkreditazzjoni aħjar. Don Adrian Saliba, Stephen Robert Wesselm, Mark William Neal, Leonid Simon Tevlin u Marlon Elliot Harrison, kollha letturi esperjenzati, resqu protest ġudizzjarju kontra Sadin Education Investment Limited fejn fih sostnew li l-kumpanija preżentat salarji tajbin biex tinganna b'dawk li kienu se jgħalmu biex setet tikseb akkreditazzjoni tajba mill-awtoritajiet Maltin. Sadin imma keċċiet lil dawn il-letturi 6 xhur wara li kienu ingaġġati. Qabel ma għalqu 6 xhur dawn l-għalliema kienu nataw xogħol li jmur sew il-bot mill-obbligazzjonijiet tagħhom ta' tagħlim. Kien fl-10 ta' Jannar li għadda li dawn il-letturi nataw notifika li l-impjieg tagħhom kien se jkun terminat ftit qabel għalqu 6 xhur probation. L-American University of Malta għas studenti mar nexxiela tat-tira lejn Malta, xi ħaġa li waslet għat tkeċċija ta' iżjed nies fosthom id-direttur tal-marketing, id-direttur responsabbli minn studenti ġodda u anke tkeċċa l-istaff tal-viċi president responsabbli mill-affarijiet akademiċi u l-introduzzjoni ta' studenti ġodda. Il-5 letturi qed jinsistu li l-kawża tad-deċiżjoni li jitkeċċew kien mument ta' tbatija minħabba raġunijiet finanzjarji u emozzjonali, kif dawn qalu li der biċ-ċar li Sadin qatt ma kellu f'moħħu li joffri opportunitajiet lil dawk li kienu qed jipprotestaw li jaħdmu fit-tul ma' din l-istituzzjoni edukattiva. Il-5 letturi spjegaw li batew ħafna emozjonalment u anke mill-finanzi b'mod partikolari minħabba li ma kinux setgħu jippjanaw għal familji tagħhom. Il-protest ġie ffirmat mill-avukat Michael Tanti Dugal.